It-tkabbir illi esperjenza Għawdex fl-aħħar snin naqas b'mod drastiku waqt il-pandemija tal-COVID-19 u l-gżira issa teħtieġ tħares lil hinn mill-pandemija. Hekk sostniet l-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu f'Għawdex illi fi stqarrija qalet illi bħala rappreżentant tas-settur turistiku qed tagħmel lobbying u tikkontribwixxi sabiex tistabbilixxi miżuri ta' mitigazzjoni li jgħinu biex isostnu l-istabbilimenti turistiċi għawċin. Kien għalhekk illi il-GTA ħarġet b'numru ta' proposti għal budget 2021 illi il-Gvern mistenni jħabbar fil-ġimgħat li ġejjin. Dawn il-proposti huma bbażati fuq 5 oqsma ewlenin: konnettività, miżuri fiskali, prodott, marketing u riżorsi umani. F'dokument illi ġie pubblikat mill-GTA hemm fost l-oħrajn illi ikompli r-roħs fil-prezz għas-servizz tal-ferry bejn Malta u Għawdex għal matul ix-xitwa u apparti roħs mit-tnejn sal-ġimgħa għandu jitraħħas ukoll għal weekends minn Novembru sa Marzu. Dan fil-waqt li appellaw għall-introduzzjoni tal-fast ferry bejn iż-żewġ gżejjer li taqqad direttament l-imġar mal-Belt Valletta. Kif ukoll insistew li s-servizz tal-helikopter għandu jerġa' jidħol fis-seħħ bis-servizz jitjieb aktar bil-bini ta' 450 metru ta' airstrip. Il-GTA appellat lill-Gvern ta' Roberta Bela sabiex jestendi l-wage supplement tas-settur tat-turiżmu u li jkopri wkoll impjegati ġodda reklutati wara Marzu 2020 sa mill-inqas l-aħħar ta' April 2021 u lil hinn jekk hemm bżonn biex isostni l-irkupru tan-negozji tat-turiżmu. Appellat ukoll għat-tnedija mill-ġdid tal-iskema tal-vouchers li l-użu tagħhom ikun matul ix-xhur tax-xitwa. Dan fil-waqt li proponow skema l-istabbilimenti turistiċi kollha liċenzjati mill-MTA sabiex jieħdu ħsieb it-titjib tal-prodott tagħhom huma appellaw ukoll għall-iżvilupp ta' faċilitajiet sportivi, inkluż water park, theme park, track tal-atletika u faċilitajiet ta' training camps kif ukoll twaqqif ta' fondazzjoni bil-għan illi tħares il-belt taċ-Ċittadella. Il-GTA proponiet ukoll kampanja internazzjonali b'saħħitha sabiex tibda il-promozzjoni ta' Għawdex bħala destinazzjoni u taħriġ matul ix-xhur tax-xitwa immirat biex jitjiebu il-ħiliet fl-industrija tat-turiżmu.